Dak iż-żmien Ġesu qal: ħażina lik Korozajn, ħażina lik Betsajda, għax kieku l-mirakli li saru fikom saru f'Tir u Sidon, kieku ilhom li nidmu u libsu l-ixkejjer u qagħdu fuq l-irmiet. Imma l-ġudizzju għad ikun eħfef għal Tir u Sidon milli għalikom. U int Kafarnaum, taħseb li se togħla sas-sema, sa ġolqieq qatt tinxteħed? Min jisma' lilkom ikun jisma' lili, u min iwarrab lilkom ikun iwarrab lili, imma min iwarrab lili ikun iwarrab lil dak li batni. It-72 reġgħu lura ferħana jgħidu: Mulej, ix-xjaten ukoll joqogħdu għalina minħabba f'ismek. U qalilhom: Iva, jien kont narah li x-xitan jaqa' bħal berqa mis-sema. Araw, tajtkom is-seta li tirfsu fuq sriep u skorpjuni u li telbu kull qawwa tal-għadu u ebda ħsara ma jagħmlulkom. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Li kieku Ġesu kellu jsur lil pajjiżek u lil komunità tal-parroċċja tiegħek, x'kien jgħid? Kien iċanfar u jwiddeb bisħieħ bl-istess mod li għamel man-nies ta' Korozajn u ta' Betsajda? U inti, kif kont twieġeb? Kull fejn Ġesu mar, u wera b'dak kollu li jagħmel kemm Alla jimpurtah mill-bniedem. Korozajn u Betsajda dbirku għax żarhom Ġesu, Alla nnifsu. Huma semgħu bl-aħbar it-tajba u esperjenzaw il-ħidma meraviljuża li Ġesu għamel għalihom. Għaliex Ġesu kien qalbu sewda u rrabjat ma' dawn in-nies? In-nies li semgħu il-Vanġelu ħafna minnhom baqgħu indifferenti. Ġesu ċanfarhom għax ma bidlux ħajjithom. Il-konversjoni li xtaq minnhom Ġesu kienet tfisser bidla tal-qalb u tal-mod kif wieħed jgħix. Il-kelma ta' Alla tagħti l-ħajja u s-salvana mit-telfin ta' ruħna u kif ukoll ta' ġisimna. Ir-rabja ta' Ġesu ilejn id-dnub u kull ma jfixkinna milli nagħmlu r-rieda ta' Alla. Bimħabba jsejħilna biex nimxu fit-triq tal-verità u tal-libertà, tal-grazzja u tal-ħnina, tal-ġustizzja u tal-qdusija. Inti tilqa' l-kelma tiegħu bil-fidi, bla dubi u bla indifferenza. Tħallija tibdillek qalbek u l-attitudni tal-ħajja tiegħek. U Alla l-aktaroli, dawwal id-dlam tal-qlub tagħna u għatina fidi vera, tama ċerta u mħabba perfetta. Għatina dak li hu qaddis, l-erf tiegħek u l-arfin tiegħek innifsek, ħalli nkunu nistgħu nwettqu b'mod komplet ir-rieda mqazza tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna. Amen.